Il-proġett Teatru Malta se jgħaqad l-atturi, produtturi u professjonisti teatrali Maltin flimkien biex is-settur joħroġ lil mill-Belt Valletta u t-Teatru Manuel u jkun settur komunali wkoll. Il-proġett tnieda tnejn filgħodu propju f'wieħed minn dawn it-teatri li kapaċi joffru produzzjonijiet ta' klassi, il-Pandora fiż-Żejtun, iżda li għal dawn l-aħħar snin kien minsi minn professjonisti tal-qasam teatrali. Fi kliem iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall li kif nafu ġej mill-qasam, dan huwa proġett li ilu jistenna mis-sittinijiet u sa fl-aħħar qed jarah jiżvolġi. Id-Direttur Strateġiku tal-Kunsill Tony Attard spjegalna kif Teatru Malta mhux se jkun sensiela ta' taħriġ teatrali. Iżda aspett li se jġib flimkien professjonisti stabiliti biex udjenza lokali tkompli tikber. Il-brief tagħna huwa li noħolqu teatru li jeċita, li jkun entertaining, li jkun interessanti, li jisfida wkoll imma li jaħdem ukoll fil-qalb tal-komunitajiet differenti Maltin u Mawċin. L-ewwel pass biex il-proġett jibda jaħdem huwa li jinħatar direttur jew direttriċi artistika li se tkun qed tagħżel liema proġetti jew individwi se jsieħbu ma' Teatru Malta. Dan dejjem bilan li jitla' xogħol professjonali minn individwi b'esperjenza sewja fit-teatru lokali. Aħna hawnhekk mhux qegħdin nitkellmu fuq ingaġġ full-time għal 5 snin, qegħdin nitkellmu fuq proġetti differenti. U l-idea li inti tkun professjonali fis-settur artistiku jfisser li inti timxi minn proġett għal ieħor bħala parti minn xogħolok. Il-Ministru Owen Bonnici fakkar kif Teatru Malta kien imwiegħed fil-budget 2016 biex joffri iktar opportunitajiet ta' xogħol lill-artisti. Dan fil-waqt li saħaq l-importanza li udjenza Maltija ma tibqax tassoċja teatru mal-Belt Valletta biss, iżda timraħ anke fl-irħula oħrajn Maltin u Mawċin bħalma kienu jagħmlu dari. Aħna sibna li għandna madwar 50 teatru komunali fil-lokalitajiet tagħna li jekk jintużaw immaġinaw il-potenzjal trement kieku f'dawn il-postijiet kollha jerġgħu jittellaw produzzjonijiet tajbin bil-Malti sperimentali, anke mhux sperimentali biex il-komunità tagħna, l-komunitajiet Maltin, l-irħula tagħna jerġgħu bħalma forsi kienu jagħmlu fl-antik jerġgħu jibdew iħobbu it-teatru u l-esperjenza artistika Maltija.